Ma nistax nemmen dak li qatt nagħmel tajjeb. Ma ġejġ bittira hawnhekk li ħanżomm xi ħaġa ekreb, imma qed inħossni sejf. Veru, ħafna. Meta jsek tikkalma jisom mankuma, ikunu iktar kalmi. U din xi ħaġa wkoll li qalti li Rebecca li huma tiskanta jarfu inti jekk intix kalm, jekk intix anzjuż, allura bekk anka huma l-mod ta' kif l-imġiba tagħhom tkun miegħek tkun differenti. Eżatt, ħafna. Huma jaħdmu ħafna bil-pheromones. Pheromones jisariħa. Huma jxommu. Hawnhekk ukoll qed naraw din-naħa qed naraw ħafna iktar babies, ħafna iktar larva tal-worker bees magħluqin. Mela, qed nara d-differenza wkoll fil-kulur, mela din li għandi jiena fidi hija ħafna aktar ċara minn dik li għandek inti. Eżatt. Mela dik hija waħda li għadhom kemm bdew jagħmlu huma beeswax bħal beeswax candles li rajna qabel ikunu ċari l-beeswax. Sewwa. Meta mbagħad ikunu ħajpoġġu qasel il-babies tagħhom il-pollen u dawn l-affarijiet kollha importanti huma jisprenjaw kull imkien bil-propolis. Għax kif għedna l-propolis u antiviral, antibakterial u antifungil għalina, huwa wkoll antibakterial, antifungil għalihom. Laħwa, ġifieri biex huma jkunu moħħhom mistrieħ illi jistgħu iweldu jew kellha jagħmlu tfal u li x-xhieda tagħhom hija nadifa kemm jista' jkun bla mikrobi. Eżatt. Ipoġġu dal-propolis. Eżatt, il-propolis. Il-propolis tista' taraħ kull imkien. Huwa iswed sticky. Jekk forsi nistgħu naraw għandek inti mal-kaxxa tiegħek. Iva. Ifhem jidher ma kollhom kien imma mbagħad eżempju nistgħu naraw dan huwa propolis. Ok, ma tarf tal-kaxxa normalment. Eżatt, anke jekk tara hawn taħt, imma hawn taħt iktar diffiċli biex naraw. Mhux hekk? Hawnhekk kara, mela ħanurwa fil-kamera żgħat jekk forsi tażommu f'idejk u qed tgħidli Rebecca li jekk titħammeġ bih fuq il-ħwejjeġ qed iżommulna f'idejja ra Marko jekk jogħġbok. Stiki ħafna, jiġifieri jekk taraw l-ingwanta tiegħi qed tarawha kollha sewda bil-propolis għax huwa stiki wkoll. U dak li qegħdin naraw f'idek bħalissa għandu dawn il-benefiċċji kollha tnajdu. Eżatt. Il-propolis joqtol ukoll il-microbes, l-spores li huma l-babies tal-bakterja li tista' tagħmelhom billi tisterilizza, jiġifieri n-naħal literalment ħalli kollha sterilizzat. Eżatt. Dejna ngħidu wkoll li kull naħla għandha xogħol differenti. Spjegali daqsxejn għax l-ewwel bdejtu tgħiduli li anke hemm naħal li josserva il-madwar biex jara li il-kumplament tal-naħal ħbib tiegħu biex ngħidlek huma qegħdin safe. Ovvjament in-naħal ma jagħmilx li jrid fil-kaxxa, kulħadd għandu x-xogħol tiegħu. Id-duties tagħhom jinbidlu skont l-età tan-naħla. Ma jfissirx li tagħmel ħajjita kollha l-istess xogħol. Ġifieri biċċa minnhom jinbidlu anke wara ġranet id-duties tagħha. Għandek l-ewwel grupp ta' naħal li jkun mal-entratura jkun hemm il-guard bees. Dejjem biex jissalvagwardjaw il-bejta. U dawk x'intgħaddi minn qudiemhom l-ewwel ħajġu jaraw minn inti. Ħajxommuk. Eżatt. U ovvjament jekk tidħol naħla minn dik il-kaxxa ġadin ħajoqtluha, jekk jidħol insett ieħor ħajoqtluh, la tinsix l-għasel kulħadd iħobbu. Għaddanu jisu l-imperu tagħhom, kull kaxxa hija l-imperu tagħhom titħollix fija hija barra ħbib kemm trid. Dik id-dar tagħhom u jidħlu huma biss, il-familja biss. Ġifieri jkun hemm daw il-guard bees. Imbagħad għandek grupp ta' naħal li jkun scouts bees joħorġu fil-għodu ħajfittxu l-ikel u jidħlu lura u jgħidulhom fejn hu l-ikel u ħajibatu lill-kolonja kollha f'dak il-post biex imorru hemmhekk. Imbagħad għandek gruppi ta' naħal, in-naħla tagħmel nofs ħajjitha taħdem ġo l-kaxxa u nofs ħajjitha taħdem barra. Għandek grupp ta' naħal li jħossib ir-reġina, pereżempju, inaddafaw jitmagħha għax ir-reġina xogħla tbid biss, ġifieri għandek grupp ta' naħal li jagħmel ix-xhieda, ix-xama.
għax kollu glandola apposta ta' ċertu etajiet li tkun ġifiri bejn 10 u 20 ġurnata jkun jagħmel ix-xaman, per eżempju. Għandek naħal ieħor jitma' lid-duqqajs, għandek naħal ieħor li ħajjippostja l-għasel, u għandek in-naħal bil-lejl ħajqgħod inixxef l-għasel biex iħallilu l-moisture eżatt, kollha jiftehmu, ġifieri kulħadd għandu x-xogħol tiegħu. Jiġifieri fil-għaxija in-naħla ma ssibix barra, titħollok ġol kaxxa, u x'hekk. Eżatt. Ma torqodx lanqas, nista' nerġa' ntik daqsxejn din U tagħmel xogħol ieħor ukoll fil-għaxija. Fil-għaxija tkun qed kif qed naraw hawnhekk dan huwa għasel miftuħ. Hawnhekk mhux magħluq. Sakemm ikun għadu miftuħ, mhux tajjeb għalina biex nieklu. Fil-għaxija n-naħla jiflapjaw il-ġwinħaj tagħhom, ċaqalqu l-ġwinħaj tagħhom biex irewħu ħisu u jniżlulu il-liquid moisture level għal 17%. Ġifieri f'dak ir-riħ li tkun qed tikkrea n-naħla bil-ġwinħaj tagħha. Eżatt. U hemmhekk imbagħad wara jissiġillaw u għal-għasel li jkun issiġillat huwa tajjeb biex aħna nieklu. Sewwa. Jekk taqta' dan l-għasel jista' jiqras. Eżempju. Għax għadu ma sarx. Għadu mhux lest. Eżatti. Jkun ħafna moisture jiffermenta u jiqras mbagħad, ġifieri il-moisture level u niżlu qisu bejn 17%. U dak kemm irid idum biex jiġi tajjeb imbagħad ħalli tkun tista' tkun smaħ. Kif niżillu l-moisture u jissiġillah. Jurik waħdu. Tindunaw intom ovvjament. U blega ta' xama u propolis fuq u biex ma jidħol l-ebda virus, jiġi protett u jiġi ġifiri jikkonservaħ. Qed tifhimni u mbagħad hemmhekk ikun tajjeb ovvjament għall-konsum. Jisma' jiena vera tnuħu gost magħkom, vera interessanti, ma kontx naf naħla kemmi l-ewwel intelligenti. Kemm taħdem, għax verament taħdem non-stop. Isma' kemm iddum ħajja naħla by the way? Naħla ddum jisu 45 days, ġifieri ma tantx tgħix għal ħafna. 45 ġurnata biss. Iva. L-aħwa miskina mela tgħix biex taħdem u tmuddi. Ekku. Nofs il-żmien tagħha taħdem ġol kaxxa u nofs iż-żmien tagħha taħdem barra. Eżatt. Biss mbagħad ir-reġina tgħix bejn 3 u 5 snin. Imħabba l-ikel li tieħu, imħabba r-royal jelly jżidilha l-ħajja l-vitalità tagħha. Eżatt. Iduru biha hija r-reġina. U dan jiġifieri tar-royal jelly jagħmel l-istess lilna lil ġisimna jgħin biex iċ-ċelluli tagħna jerġa' jġibhom bħal meta nkun żgħar, allura jgħin biex jagħti longevity bil-replication tas-cells jisu. Jgħin ħafna l-moħħ, il-memorja, tajjeb għal min forsi jtibgħati minn nuqqas ta' memorja, ADHD u dawn l-affarijiet, demenzja, Alzheimer's. Impressjonajtuni, l-lum vera impressjonantuni għax indunajt anka innaħla kemmi ta' benefiċċju għalina. Ħafna. Apparti l-għasel u li kelli tatina l-affarijiet medicinali, il-ħaxix, il-frott. U kollox naturali. Kollox naturali. Li m'għandek side effects u veru. Il-natura toffrinna ħafna affarijiet li huma tajbin. Vik, grazzi ħafna tal-ilqajtna hawnhekk illum. Jiena kif ħanawguralek li jkollok ħafna aktar naħal f'ħajtek? Fimni aħna breeders tal-naħal ukoll, bridi ewa għax nagħmlu skont is-sena u naħal nagħmlu kemm irridu wkoll. Fil-fatt hawnhekk ħatara ammont kbir ta' rġejjen ġodda li nagħmlu biex nipproduċu għalina biex dejjem ittejjeb il-kwalità tażilhom l-aħjar kwalitajiet tifhimni li tista'. U bla dubju il-naħal din vera rilassati u relax ara daru daqsxejn miegħi biex jaraw jiena min jien imma issa ħallewni kwiet u anke jiena ħallejthom kwiet, dik importanti wkoll. Min qalbi Reb, grazzi anke tal-informazzjoni li tajtna, isma' selli daqsxejn għalina x'qalli selli li għal Rebekka. Grazzi, nispera li qiegħed li tinsabu tajbin kulħadd l-ispettaturi u kulħadd fil-ukoll ġol-istudio. Eżatt, m'għandix dubju li sabuhom vera interessanti l-intervisti tal-lum.